كنت اتفقنا اليا ديت على سامي هيك اجل الديسك اتوصل المساج بصحته عطلة. I'm not saying it's crazy, but man, we've gone too far. Lost us out of the world while reaching out for the stars. Trying to make friends in outer space, so well, I'm not amazed. It seems so much like the human race, thinking they own the place. It's so perfect, just so very perfect, just the way that you want it. Now lay back and watch it all crumble while your illusion falls down. It's so perfect, just so very perfect, there's no doubt about it. Keep your shape when you make your escape, it might come perfect for you. You bet we kinda messed up on our priorities. Instead of being human, we are aiming to please. We got money for everyone's need, but not for everyone's greed. So give us something joyful to read. We just so want a treat. It's so perfect, just so very perfect, just the way that you want it. Now lay back and watch it all crumble while your illusion falls down. It's so perfect, just so very perfect, there's no doubt about it. Keep your shape when you make your escape, it might come perfect for you. Na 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 na. It's so perfect, just so very perfect, there's no doubt about it. Keep your shape when you make your stay, it might come perfect for you. Thank you. Signori, dik kienet il-kanzunetta perfect hemmhekk smajna wkoll il-Jurgen Sherry jinterpreta dik il-kanzunetta. Jurgen, kif fostok il-limur fil-kanzunetta? Ma nafx, nistedew il-membri tal-ġurija biex jgħidulek. Mela, qabel mela ma tgħidilna xejdik qabel ma nisimgħhom ukoll. Inti l wieħed mill-iżgħar kantanti li għandna dis-sena, naħseb l-iżgħar wieħed, kemm għandek żmien? Jien għandi 16 sena. Għandu 16 sena wkoll u għalhekk seta' jipparteċipa li x-regolamenti hekk jistipulaw. Fil-fatt infakrukom ukoll li kantanti minn iżgħar minn 15-il sena jistgħu jipparteċipaw f'festival ieħor ukoll li qed jitella' wkoll fuq dal-istazzjon nhar ta' sibt filgħaxija, il-Festival Junior Voices flimkien ma' Jordi De Bono u Ellison ukoll ikunu flimkien għal programm Junior Voices u programm interessanti segwuh ukoll nhar sibt li ġej. Jurgen, x'kien iddeċidejtu li flimkien titfgħu din il-kanzunetta wkoll? U min huwa l-mentor tiegħek li qed jinkoraġġik tant fil-karriera? Illa l-mentor tiegħi huwa Glenn Vella, jien kollu on the go, ġifieri, jien kollu jenni, ġifieri, ċempillu fiex jien trid, ġifieri, u jirrispondik. Għamillu reklam ukoll. Iwi, iwa, marru għandu smawni. Diska hemm l-iktar li poġġejni u għax għandha bit sabiħ. Plaż ukoll il-messaġġ li tagħti u li kemm għadha diska ta' tgħidlek ikkalma għax qed innaġlu. U din il-farko kollum kien ġifieri. Għalhekk l-iktar li tħallt diska.
Proset, minn zazuh li nisimaw ukoll din motivazzjoni jawgura tajjeb ukoll għaliex wara kollox aħna rridu nieħdu ħsieb mhux biss il-ħajja li qegħdin ngħixu ma' wkoll dawk kollha ta' madwarna. E nisimgħu l-kritika wkoll li għandhom il-kummenti li għandhom ukoll il-membri tal-ġurija li qegħdin magħna wkoll fil-programm tal-lum. Ħanibdew minnek, Rosman. Mela qabel xejn qabel ma nagħti l-kummenti fuq il-kanzunetta u l-interpretazzjoni ta' Jurgen, l-ewwel qed nixtieq nifraħ il Jurgen għaliex għall-età tenara tiegħu huwa bniedem veru umli. Thank you. Mela għamnek nixtieq komet toħxab ċipax u għabnidem umli ħafna. Bħala kanzunetta hija cabaret style, kanzunetta li hija ħelwa, kanzunetta li xerqitlek ħafna Jurgen għaliex ipperformjaj ta' b'mod tajjeb ħafna min-naħa tiegħek. Ovvjament wieħed irid isemmi wkoll għaliex forsi ħafna min-nies li qed jarawna minn fuq it-televiżjoni ma jafux illi ġuvni meta jkun għadu żgħir ibiddel il-vuċi tiegħu minn meta fi żmien ta' 12-13-il sena u dak huwa l-iktar perjodu tqil għaliex il-vuċi tiegħek tiġi ħaski għall-aħħar u tiġi tibda tirritorna lura jsim meta jkollok 14-15, jiġifieri għaż żmien li għandek diġà l-vuċi tiegħek qiegħda stabbli, ibqa' aħdem hekk fuq il-vuċi u kull vocal coaching li għandek bżonn. Però bħala kanzunetta hija kanzunetta kompletament differenti mill-oħrajn u kanzunetta li tmur tajjeb ħafna wkoll fuq radio nassumi jiena. Tajjeb, nisimgħu il-Fjawna. Red, white and blue. Sajf. Kemm tista' tkun iktar ta' sajf minn hekk u mistqabbin għaw xi ħaġa li nassoċjawha mal-yachting mas-sajf. Huwa stil sabiħ li jixraqlu anke l-età tiegħu. Forsi li kont nagħmel minn flok il-qmis kont nagħmel t-shirt abjad plain inħallih minn barra biex nitfaħa naqri iktar casual anke mas-song li għandek. All right, issa wil ma miegħek fil-kasejdela. Jiena naħseb li mhux biss tażillek il-ħwejjeġ, naħseb qiegħed iffinanzjahom ukoll. Mela ma minn xrejt il-nejdu għati xċilu t-shirt tabjat issa. Il-fija t-stata ta' kif inti għalix stil vera sabiħi. Signora Xerri, mela kellimna għalfja u naħalli flim kid d-deċedu sejjel besu kol għal-finali. Immorru għal-Amelia. Xkaratru għandhom dawn iż-żgħar, u l-ewwel kellna dik ta' 17-il sena. Vera għandhom karatru ħelu. Rajtek hekk, ħelu hekk fuq l-istejġ kont simpatiku ħafna, naqra cheekiness ukoll, però stajt uża naqri iktar, it's so perfect. U tagħmel naqra hekk fil-kamera taf kemm tagħmel effett għax għandek fakkart naqra fl-istil ta' Janvil ukoll b'dan l-istil u anka bħala performance tista' tagħmel naqra iktar ukoll dak l-istil għax imur ħafna. Anke jekk ikellem il-Glenn, għax Glenn nafuh ukoll jiġifieri. Ukoll, ukoll, insomma, isek hekk xi ħaġa bej Glenn u Janvil jixraqlek ħafna bħala stil. Tuża naqra sense of humor ukoll inti u dak il-kabarek u hekk jekk tuża naqra l-kamera u l-istejġ b'dak il-mod tiġi perfett għal Mali Style. U just uża naqra iktar dynamics ta' biss il-pija mor tajjeb ħafna ġifieri dynamics mhux volum wieħed, prova varja naqra l-volum fil-vuċi. All right, ħalli l-inna ddaħħalna aktar fil-mużika u fil-diska. Grazie ħafna Amelia, ħan nisimgħu issa lil Mr. Norman. Jurgen għandek natural veru ħellu u ħejreġ tajjeb, kompli b'qa' sejjerek għax naħseb għandek futur tajjeb quddiemek. Hemm kelma bl-Ingliż jgħidula poise, illi hija eżatt naħseb l-iktar kelma deskrittiva preċiż. Però ħana fżak daqsxejn, dan l-asset favorik jista' jkun hekk, jista' jkun asset u jista' jkun ta' żvantaġġ. Ħankompli nibni fuq dak li għadha kemm għandlek Amelia li kamilna s-sinjal li xulxin, illa għaliex fir-refrain tiflaħ dak il-moviment tista' tagħmlu bleed, però naħseb jien tista' tagħmlu anke biċċaqli wkoll, jiġifieri ftimxi naqra on stage mal-beat. Kif terġa' tmur lura, ir-refrain terġa' tiġi fuq il-poise. Terġa' taqleb għar-refrain u terġa' taqleb għal-laqxejk tal-moviment. Tiġi l-istanza terġa' tmur għal-poise u tibnija b'dan mod. L-iktar ħaġa li ħadd gost u tajjeb li ngħidilek di, I mean speċjalment għandek 16-il sena, meta inti hemmhekk, Jurgen, inti il-kmant, meta bdejt tagħmilna s-sinjal biex imċabtu, aħna li għalkemm aħna iktar forsi esperjenzati u whatever, però aħna udjenza, il-function tagħna issa hija li nobduk u fil-fatt obdejnuk bdejna mċabtu.
So, hu dak il-kontroll, hu rigni fidejk. Nista' nkompli b'xi ħaġa żgħira wkoll, tibżax mill-kamera, tant int simpatiku kollox xi tibża minnha. Għax rajtek isek qed tibża tagħmel eye contact mal-kamera, għajnejk dwar su naqra l-isfel u hekk. Kont ċiki, ta' ma bdejx turija ħafna, ma jien indunaj. Ħares, ħarsilha l-kamera, twax tiddejja, ta' hemmx ħadiklok. Fit-training li ħadna aħna mal-kamera kienu jgħidulna flirt with the camera. Isek għandek xi ħadek li joġbok quddiemek u qed tipprova hekk u turija li inti Mr. Perfect, macho, yes. Okej. Jider li l-kommenti huma pozittivi, jider li din l-esperjenza wara kollox jekk xejn se talmek ukoll id-dinja tal-medja li hija importanti ħafna l-artisti llum il-ġurnata bħal ma nafu, l-artisti llum il-ġurnata huma artisti tal-medja m'għadhomx artisti ta' recording studio biss u dan l-affarijiet ħajalmuk ħafna bħal ma żgur ħajalmek Glenn ukoll bil-pariri kollha li jtik. X'għandek issa pjanat għad-duett ma' min se tagħmel id-duett ta' dik għazzetta? Issa duett ħanamilha ma' Isaac Merċieqa u ħabib tiegħi. Ġifieri huwa kantant vera straordinari, straordinarju, insomma. Imma ġifieri għandna kemistri tajba u issa naraw kif immorrux. Applaw sinjuri għal Jurgen. Nawgurawlu wkoll il-kumplament ukoll tal-isbaħ xewqa għal din l-avventura magħna fis-Summer Hit Song Contest. Nerġgħu nduru daqsxejn issa fuq il-membri tal-ġurija. Issa li smajtu wkoll is-sitt kanzunetti tal-lumman se nistgħu ngħidu li bħala tim li qegħdin diġà smajtu iktar minn nofs il-kanzunetti.